simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Bl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Miegħek ukoll. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġelu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Għatina mulej li d-dinja timxi skont l-ordni tiegħek għal paċi tagħna. U li l-Knisja tiegħek tqimek ferħana fis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Min iħares il-liġi jkun qed jagħmel kotra ta' offerti. Min iħares il-kmandamenti jagħmel sagrifiċċju ta' sliem. Min ipatti l-ħniena għal ħniena jkun qed iressa offerta ta' qmuħ. U min jagħmel karità jkun qed joffri sagrifiċċju ta' tifħir. Jogħġob lil mulej min iżomm il-bot mill-ħażen u jħallas għal-nubietu min jibqa' l-bot mill-inġustizzja. Tidirx quddiem il-mulej bidek vojta. Dan kollu għandu jsir minħabba l-kmandament. L-offerta tal-ġust tikkonsagra l-altar biż-żejt u fieħa tagħha titla' quddiem l-għoli. Is-sagrifiċċju tal-ġust jilqgħu il-mulej u t-tifkira tiegħu ma tintesix. Għati ġieħ lill-mulej bidek miftuħa u toffrix bitqanċiċ mill-bikri. Kull għotja tiegħek għatija bil-ferħ u għati għaxur tiegħek bil-qalb. Għat il-rori skont ma taku, bqal kbira, skont ma ssib fidejk. Għax il-mulej jirot lura u jħarsek 7 darbiet iktar. Tipprova xixxaħmu, għax ma jilqax dak li toffrilu u serraħ xrasek fuq sagrifiċċju inġust. Għax il-mulej mħallef u ma jħares ħin wuċuħ. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajl l-Alla. Salm responsorjali. Għir min jimxi bis-sewwa nuriħ is-salvazzjoni ta' Alla. Għir min jimxi bis-sewwa nuriħ is-salvazzjoni ta' Alla. Iġimaw il-ħbieb qudiemi li għamlu patmijaj bis-sagrifiċċju. Iħabru smewiet il-ġustizzja tiegħu għaliex Alla nnifsu jagħmel il-ħaq. Flimkien, għir min jimxi bis-sewwa nuriħ is-salvazzjoni ta' Alla. Isma' poplu tiegħi għax se nitkellem. Iżrael għax se nixed kontrik. Jiena Alla tiegħek. Ma nċanfrekx għas-sagrifiċċji tiegħek. Il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi flimkien għir min jimxi bis-sewwa nuriħ is-salvazzjoni ta' Alla. Għati l-Alla is-sagrifiċċju ta' rat il-ħajr u rot lil-lol il-wedid tiegħek. Min orad il-sagrifiċċju ta' rat il-ħajr dan isebbaħni. Għir min jimxi bis-sewwa nuriħ is-salvazzjoni ta' Alla flimkien
kien min jimxi bis-sewwa nurħi s-salvazzjoni tal-Alla. Infaħrek missier sit is-sema u l-art għax in dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom riċkejknin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien qabeż Pietru u qal lil Ġesu: Tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Qalu Ġesu: Tassew ngħidilkom li fost dawk kollha li minħabba fija u l-Evanġelju iħallu lil darhom, jew lil ħuthom, jew lil ommhom, jew lil missierhom, jew lil uliedhom, jew l-għelieqi tagħhom. Ma hemm ħadd fosthom li minn issa f'din id-dinja stess ma jirċivix għal 100 darba aktar djar, aħwa, subien u bniet, ommijiet, ulied u għelieqi, flimkien ma' persekuzzjonijiet u l-ħajja ta' dejjem fi żmien li ġej. U ħafna li huma tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Il-kelma tal-mulej. Tifħiri lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bi. Dan il-klim ta' Ġesu jagħmel sens jekk nifhmu li tħabbar f'sitwazzjoni fejn l-ewwel komunità tal-insara wara l-persekuzzjoni u l-mewt ta' Stifnu kienet hi wkoll perseguitata. Nafu l-istorja pereżempju ta' Sawlu li kien jippersegwita lill-insara, ifittixhom, jarresthom, jitfaħħom il-ħabs. U nafu wkoll bil-liġijiet Rumani l-editti tal-imperaturi li kienu jgħidu li min jiddenunċa li xi ħadd li nisrani ikollu dritt ukoll jieħu l-proprjetà tiegħu. Allura kienet inċentiv qawwi li jekk issir taf li xi ħadd nisrani tirrapportah għax imbagħad ikollok dritt toħodlu ġidu. U l-komunità nisranija kellha għażla mhux faċli biex tkun ma' Ġesu, għaliex bħalma jgħid il-Vanġelu wkoll kien hemm konflitti kbar fil-familji, om kontra bint, il-bint kontra l-om, għaliex Ġesu kienet iġib is-sejf tal-għażla. Pietru stess jgħidlu aħna ħallejna kollox u ġejna warajk, dan is-sajjiet li kellu żgur mara għax da kellu kunjata kellu mara żgur, li jitlaq kollox u min jaf sema u ma semax, li jitlaq kollox il-familja tiegħu u jmur wara dan il-mastudaxxa ta' Nazaret u jgħidlu aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Jibret jgħidlu aħna issa se jieħdu, se tieħu ħsiebna. Ġesu jikkonferma li se jieħu ħsiebhom, imma jifhem ukoll li l-għażla li għamlu għandha prezz. Aħna ħafna drabi ejjew nammettu fid-djufija tagħna ma nkunux kapaċi dgħajfin wisq biex inħallsu prezz li nkunu ma' Ġesu. Irridu nitolbuh il-qawwa llum fid-dawl tal-Evanġelju li jagħtina din il-qawwa li meta niġu fl-għażla nażlu lilu anke jekk il-prezz huwa għoli u kulħadd għandu s-sitwazzjonijiet tiegħu. L-lista hija twila wisq biex insemmuhom. Kulħadd għandu s-sitwazzjonijiet fejn irid jagħżel. U aħna li aħna dgħajfin u għandna bżonn il-maħfra kontinwa tiegħu nitolbuh li almenu ma ninfirdu qatt minnu. Għamel li jiena ma ninfiritx minnek, li jiena nibqa' nitolbok, li jiena nifhem li l-familja tiegħek hija kbira, kif jistgħu jkunu wkoll il-persekuzzjonijiet. Fl-elenku li semmi Marku jsemmi ħafna affarijiet li d-disċipli se jsibu jekk jażlu lilu, familji ġodda. Imma se jkollhom ukoll il-persekuzzjonijiet. U l-uniku Vanġelu li jsemmi din il-ħaġa, imma qed jirrifletti wkoll l-esperjenza tal-ewwel insara li meta ħażlu lil Ġesu
sabu fih il-ferħ u l-paċi, familja kbira ta' dawk li jemnu, li ħadu ħsieb u jieħdu ħsieb xulxin, imma wkoll il-konflitt ma' din id-dinja, ma' d-dinja li ma tarafx li Ġesu anzi tagħmel gwerra lilu u lill-familja tiegħu li hija l-Knisja. Ejjew nitolbu aħna u niftakru f'tant ċirkostanzi ta' persekuzzjoni, nixtieq niftakar fil-pajjiż tan-Nikaragwa fejn il-Knisja anke l-poplu tan-Nikaragwa fil-fidi sempliċi u safja tiegħu huma persegwitati u mċaħdin mid-drittijiet reliġjużi tagħhom. Imma tant sitwazzjonijiet oħrajn fejn l-insara jiġu maqtula għaliex huma nsara. Il-mulej ħenna lina u jagħtina hu id-dawl u l-qawwa li neħtieġu. Ejjew fid-dawl ta' dan il-Vanġelu inġeddu l-għażla tagħna ta' Ġesu. Aħna fil-Magħmudija ngħatajna din il-grazzja li niċċdu lix-xitan u l-emil fieraħ tiegħu u li nagħżlu lill-Alla li hu mħabba. Li nemmnu u nħobbu u nittamaw f'Alla li huwa l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Ejjew fil-qalb tagħna nġeddu il-wegħdiet tal-Magħmudija. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-insara ħutna madwar id-dinja li għaddejjin minn persekuzzjoni ħarxa għaliex huma nsara biex inti tkun il-ferħ, il-paċi, il-qawwa tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li ċaħduk għax beżgħu li jitilfu xi ħaġa għażiża f'ħajjithom biex inti tressaqhom lejk bil-ħniena mqazza tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Aħna nersqu lejn ix-xahar ta' Mejju u t-tmiem tiegħu nafdaw ħajjitna lill-Knisja f'idejn Marija. Għada mis-Santwarju ta' Pinu aħna l-Isfijiet Maltin jirrappreżentana l-Isqof Anton se nitolbu għal dan il-proċess li jixtieq il-Papa ta' Knisja sinodali, Knisja li nimxu flimkien min jotor minn hawn, min itsappab minn hemm, imma nimxu flimkien bħala familja, bħala l-familja ta' Ġesu. U minn issa lejliet il-festa tal-Viżitazzjoni ta' Marija, ekku ta' Pinu fil-fatt qiegħed fiż-żona tal-Arb, fil-parroċċja tal-Viżitazzjoni ta' Marija lill-Elisabetta, ejjew nitolbu il-barka tal-mulej u l-interċessjoni ta' Marija Verġni. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla. Itlob għalina midinbin. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat tifir u gora ta' ismu ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla inti tagħtina l-ġid tal-art biex minnu nġibulek l-offerti tagħna u inti tilqaħħom għax taf li aħna nofruhomlok bħala għaddejja mogħtijin għas-servizz tiegħek.
Fil-ħina tiegħek għamel li bħalma dawn l-offerti jiswew ta' mertu għalina qudiemek hekk ukoll insibuhom ta' ġid biex niksbu l-premju tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u ek xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni ta' li dejjem u kullimkien nirrodulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li biħamilt kollox, li nbattunna bħala Salvaturu feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. U għatem irida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna flori tas-smewit. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna flori tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull lusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Ifallimna u ridna nagħmlu li ben taħalla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li jint fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba nina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha, int li tajxu s-saltan,
għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla. Li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol tas-saqaf tiegħi. Iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Tmajtna mulej blikel li salvana, is-sagrament li bih fil-ħina tiegħek tajjixna fuq din l-art. Fit-tjiba tiegħek għamel li permezz tiegħu ikollna sem fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr l-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib.
Grazzi tal-li naqattu magħna l dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Nofru dan ir-rużarju għal dawk kollha li huma persegwitati minħabba il-fidi tagħhom f'Ġesu u għal paċi fid-dinja. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu Amen. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum tina llum affrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum tina llum affrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra tkoparina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Addisa Marija Ommarra tropagina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ommarra tropagina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ommarra tropagina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ommarra tropagina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ommarra tropagina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ommarra tropagina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Konsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn ta' batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie kurunat, kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, e kulli trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum ħafrinna d-nubietna bħalma naħfru minn ħadd jarina, gaddaħħalniex fi tiġrib iżda ħrisna mid-deni għamel. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ommarra tropagina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ommarra tropagina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ommarra tropagina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ommarra tropagina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ommarra tropagina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ommarra tropagina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ommarra tropagina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ommarra tropagina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ommarra tropagina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ommarra tropagina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Konsidraw nikkontemplaw. Fil-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Nissierna li inti fis-smewiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, e kulli trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum ħafrinna d-nubietna bħalma naħfru minn ħadd jarina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħrisna mid-deni amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ommarra tropagina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ommarra tropagina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ommarra tropagina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ommarra tropagina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ommarra tropagina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemijak, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra Traparina Midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra Traparina Midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra Traparina Midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra Traparina Midinbin, issa u fissija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra Traparina Midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jkun fl-art. Ħobżna ta' kuljum tina llum affrinna d-nubietna bħal ma naħfrug minn ħadd jarina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra Traparina Midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra Traparina Midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra Traparina Midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra Traparina Midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra Traparina Midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra Traparina Midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra Traparina Midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra Traparina Midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra Traparina Midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra Traparina Midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik, lilek inajtu għalli xanna turufnati u li teva. Lilek nitnidu, aħna nibku nolfqu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Għamel avukata tagħna dawwallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija, lopalina għaddisom malla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum tina llum affrinna d-nubietna bħal ma naħfrug minn ħadd jarina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Marra Traparina Midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddifuqa. jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattal b'tana, Kristu il-qattab tagħna. Missier eternalla, Ħenna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itrapa lina. imqazza Alla, Itrapa lina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itrapa lina. Om ta' Kristu, Itrapa lina. Om il-Knisja, Itrapa lina. Om tal
tal-ħnina, اطرب علينا Om tal-grazzja ta' Alla, اطرب علينا Om muxebba, اطرب علينا Om it-tama, اطرب علينا Om li zjed safja, اطرب علينا Om li zjed nadifa, اطرب علينا Om bla teba, اطلب علينا Om li tistħoq li mħabba, اطلب علينا Om tal-aġeb, اطرب علينا Om tal-parir it-tajjeb, اطرب علينا Om ta' min ħalaqna, اطرب علينا Om ta' min salvana, اطرب علينا xebba kollo kaqal, اطرب علينا xebba li tistħoq kull ima, اطرب علينا xebba li tistħoq kull foħrija, اطرب علينا xebba kollok seta, اطلب علينا xebba kollok ħnina, اطرب علينا xebba dejjem marbuta ma' Alla, اطرب علينا mera tal-qdusija, اطرب علينا tron tal-erf, اطرب علينا bidu tal-ferħtana, اطرب علينا amara tal-Ispiritu Santu, اطرب علينا amara ta' kull grazzja, اطرب علينا amara ta' kull tieba, اطرب علينا warda mistika, اطرب علينا tori ta' David, اطرب علينا tori ta' lavorju, اطرب علينا dar ta' d اطرب علينا arka ta' rab tal-ġdida, اطرب علينا bib ta' sema, اطرب علينا kewkba ta' filodu, اطرب علينا saħħa tal-morda, اطرب علينا ken tal-midinbin, اطرب علينا faraġ tal-migranti, اطرب علينا faraġ tal-imniktin, اطرب علينا għajnuna tal-insara, اطرب علينا sultana tal-anġli, اطرب علينا sultana tal-patriarki, اطرب علينا sultana tal-profeti, اطرب علينا sultana tal-apostli, اطرب علينا sultana tal-martri, اطرب علينا sultana tal-konfessuri, اطرب علينا sultana tal-verġni, اطرب علينا sultana tal-qaddisin kollha, اطرب علينا sultana mnista minal l-ewwel teba, اطرب علينا sultana mtella s-sema, اطرب علينا sultana tal-rużarju mqaddes, اطرب علينا sultana tal-familja, اطرب علينا sultana tal-paċi. اطرب علينا Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, احفرنا نتربوك مولاي ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, اسمعنا نتربوك مولاي ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. حنا لينا Itlob għalina qaddisom Malla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu nitolbu. Għatililna qaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. amen Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missiera lina wkoll, u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. amen San Ġusepp ta' qalb safja, اطرب علينا San Sebastian Martri, اطرب علينا San Turrokku, اطرب علينا San Paul Missirna, اطرب علينا San Publio, اطرب علينا San George Preka, اطرب علينا Beatu Nazio Falzon, اطرب علينا Beata Deodata Pisani, اطلب علينا intom qaddisin protetturi tagħna. اطلبوا لله علينا Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. amen
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giusepp Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.